Il Consiglio località nasce al maġiċ ikkonsulta dwar il-proġett tal-inċineratur li mistenni ssir filmata b'limiti tan-naxxar. Waqt laqgħa li saret il-ġimgħa li għaddiet, is-sindku tan-naxxar Enn Meri Muscat Fene Kadami resqet mozzjoni filwaqt li kienet issekondata mill-kunsilliera Marianne Cuomo, din ġiet approvata mill-kunsill lokali. Il-Kunsill Lokali qed isir jaf l-informazzjoni kollha mir-rapporti ta' midja lokali. Skont dawn ir-rapporti jidher l-inċineratur propost ser jieħu medda ta' art sostanzjali, ser ikollu għoli ta' 70 metru u ser jikkonsma 40% tal-iskart kollu li jiġġenera l-pajjiż. Il-Kunsill Lokali qed jitlob laqgħa mal-Ministru Jose Herrera biex isiru jafu l-pjanijiet li saru mill-Gvern. Għal din il-laqgħa l-Kunsill qed jitlob li jkunu preżenti wkoll esperti tal-Gvern, kif ukoll jiġu ppreżentati l-istudju u d-dokumenti kollha relatati ma' dan il-proġett, inklusi t-Traffic Impact Assessment u l-Environment Impact Assessment.